Imma int li qed tisma' mhux biżżejjed li toqgħod gerger ma' sħabek. Jew meta tmur tuħu kafè x'imkien ma' xi ħadd xarru każa ta' pajjiż. Int li qed tisma' nhar it-tnejn trid tkun magħna quddiem il-Parlament fis-sitta ta' filgħaxija x'dan huwa pajjiżek. Dan indikjaraħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħamis wara nofsinhar fuq Net FM kif appella lil poplu Malti u Awċi sabiex nhar it-tnejn fis-sitta ta' filgħaxija jattendi għal protesta nazzjonali organizzata mill-Partit Nazzjonalista quddiem il-Parlament bit-tema tal-jomx ikomplu jitħanżru. Nhar it-tnejn ejjew. U jekk qegħdin tgħidulna x'il-partit tal-Lajbir hekk kemmix il-qudiem, ejjew komplu tuna appoġġ. Ħankomplu nimxu l-qoddim. Ejjew! Ħalli nkomplu nissaħħu u nsaħħu lilek. Bernard Grech sostna li l-Prim Ministru ma jistax ikompli jitħaq bil-poplu billi jisraqlu flusu. Tħallix il-dal-gvern jikkorrompilhom moħħhom u jwassallhom il-messaġġ li tista' tasal billi tagħmel hekk. Imma tasal għax int kapaċi, tasal għax int jistħoqlok. Dik hija l-meritokrazija. Dawra mewa l-ajta tal-meritokrazija. Waqt din l-intervista Bernard Grech saħaq li lan ta' din il-protesta huwa li jitwassal messaġġ lill-gvern ta' Robert Abela. Għaliex il-Prim Ministru huwa dajjef, għaliex il-Prim Ministru huwa kompromess tfisser. Illi inti tant tkun għamilt dbażwiru ħmerijiet illi jafu bihom ta' madwarek. Illi tikollok toqgħod attent, ikollok toqgħod lura u tispiċċa ikkontrollat. Bernard Grech fisser kif il-poplu ittama li wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew il-Gvern kien se jipprova jkun iżjed viċin in-nies, però dan ma seħx. Prim Ministru illi xeba, li ejja, li ma għandux idejat, tant illi ipprova jaqbad dokument illi skontu tajjeb fi ħafna ħmerijiet u għalinna li għaxtakom u għaxek u għaxek. Li moħħu fina, bażikament. U insista li dan spiċċa gvern bla idejat. Issa uruna x'inhu ma l-idejat tagħkom. Għaliex il-pajjiż iġġamjat kien u ġġamjat għadu. L-isptarijiet tagħna sfortunatament iffullati kienu u ffullati għadhom. Sfortunatament l-anzjani tagħna kull min imur b'xi mod għal xi operazzjoni ħafna drabi jibgħatu lura jgħidulu u paċenzja għax ma nispazju għalik fit-teatru. Hekk kienu u hekk għadhom. Min qiegħed fuq il-waiting list, fil-waiting list kien u fil-waiting list għadu. Bernard Grech qar illi issa wasalna f'punt fejn mhux in-nazzjonalisti biss qed jilmentaw imma l-poplu kollu għaliex inqabes kull limitu. Ikkonfoffaw Clayton Bartolo u Clint Camilleri, il-Ministru Tawdex, ftehmu minn wara dar kulħadd, minn wara dar il-poplu u ivvintawla ta' parsi konsulenza mal-Ministeru Tawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lin-nies biex iwasslu messaġġ ċar bil-preżenza tagħhom fil-protesta ta' nhar it-tnejn li ġej. Int mistiedna biex tkun magħna, biex inti magħna nkunu qegħdin ma nħalluhomx jibqgħu jagħmlu hekk. U lill-Prim Ministru illi għalih business as usual, nuruħ li mhuwiex business as usual. Il-Prim Ministru illi ħares lejku jitprova jitmejjel bik, turieħ li int mhux ħatħalli iżjed jitmejjel bik. Marija Borġ, Net News.